Inkontru, l-almanakk kulturali jintroduċi l-avvenimenti prinċipali li ġejjin. Esperjenza l-ferħ li nħass meta ntemmet it-tieni gwerra dinjija waqt Sailors in the City, produzzjoni mtella f'bar fi strada stretta. L-istorja ċelebri 1984 ta' George Orwell qed titella fuq il-palk ta' Teatru Manoel, rakkont ta' distopja li għalkemm finzjoni jaf jinħass reali ħafna. F'Sala San Juan fil-Kurja tal-Arċisqof il-Furjana, il-wirja Kristu fil-Ħabs tiffoka fuq l-episodju meta Kristu tefgħu il-ħabs, b'xogħlijiet ibbażati fuq riflessjonijiet ta' nies li għexu fil-faċilità korrettiva ta' Kordin. F'Għawdex, il-musical klassiku Singing in the Rain se jkun qed jieħu l-ħajja fuq il-palk tat-Teatru Astra.